Fl-indirizz tiegħu fil-Parlament, il-Prim Ministru Robert Abela tkellem ukoll dwar l-ekonomija tal-pajjiż. Hawnhekk saħaq fuq il-bilanċ bejn is-saħħa u l-ekonomija u kritika l-fatt li l-kap tal-Oppożizzjoni sejjaħ il-bilanċ tant importanti bħala wieħed perikoluż. Dr. Abela saħaq li minflok awsterità il-Gvern wieġeb politika ekonomika progressiva. Saħaq li huwa jmexxi moviment tal-ħaddiema u ta' min iħaddem. U tafu x'kontu tagħmlu? Lin-nies kif għamiltu fl-2009 kontu terġgħu tobsquhom. Dak li għamiltu fl-2009. L-istess sens ta' superjorità u negattiviżmu u insensittività verament lura għall-2013. U le, sur kap tal-Oppożizzjoni, mhux veru li l-imsieħba soċjali ħadu dak li riedu, ħadu dak li kien ħaqhom. Il-Prim Ministru wieġeb lil kap tal-Oppożizzjoni jekk qabel l-2013 il-Maltin kienu xaħjar. Sur President, il-bieraħ kap tal-Oppożizzjoni qal li jiftakar fl-assedju l-kbir. Naħseb li kellu xi esperjenza tal-virtual reality. Jien taf x'niftakar l-ekonomija mkissra, il-mediċini out of stock u l-konti għolja ta' qabel l-2013. Dak niftakar jien. Dr. Abela qal kif il-Gvern mhux budget wieħed għamel iżda 4 pakketti li kienu ta' spalla n-negozju u l-ħaddiema. Semma wkoll il-miżura tal-posponiment fi ħlas tat-taxxa. Għalhekk introduċejna l-posponiment tat-taxxi. Miżura li ħallit il-miljuni għand in-negozji, fil-bwiet tan-negozji. Ta' faċċata dakinhar qalulna tim miżura finta. Hekk qalulna hekk iddeskrivewha qalu tim miżura finta. Dakinhar għajla stajt nifhimhom. Illum nifhimkom aħjar. Għax li tipposponi t-taxxi qatt ma tista' tkun miżura b'saħħitha daqs li tiddeċiedi li ma tħallas l-income tax u l-VAT qatt. U tifhem. F'diskors ċar, il-Prim Ministru elenka l-numru ta' miżuri ekonomiċi li taw stimolu fosthom anke l-għajnuna fil-ħlas tal-pagi magħrufa bħala l-Covid Wage Supplement. Qal ma dan il-Gvern taffejet u li mhu se jħalli l-ebda negozju jodos jew impjiegi jintilfu. Warajkom u magħkom għandkom l-aqwa gvern fl-istorja ta' pajjiżna. Il-gvern li għamel l-aqwa budget. Il-gvern li ġab l-akbar pakkett ta' fondi mill-Ewropa. Il-gvern tal-governanza tajba. Il-gvern ma toġobkomx din, imma l-governanza tajba tiddistingwina lilna. Il-gvern tal-governanza tajba ġew isimgħuha. Il-gvern tan-negozji, il-gvern tal-ħaddiema, il-gvern tan-nies, il-gvern li mhux se jieqaf qatt ikun magħkom.